Iżidit li l-membri tal-kabinet li qablu dwarhom il-Ministru u s-Segretarji Parlamentari ġew fi żmien li l-familji Maltin u Awċin kienu għaddej minn żminijiet diffiċli, żmien fejn il-familji kienu qed min minħabba l tal-ħajja, il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma u nnuqqas ta' Għalek, meta sentejn wara saret marufa d-deċizjoni l-kap tal-oppozizjoni għallema ma sens li l-politiku jina ta' zjeda ta' 500 euro fil-ġima. Daw s saru fil-muħbi tal-kabinet tuġaw marufa bis fil-bidu ta' din is sena Dokumenti uffiċjali tal-kabinet juru l-ministru s-segretari parlamentari kienu ilom laqablu dwar iż z sam samil 5 ta' meju ta' s-sena 2008. Zidit ta' 500 euro fil-ġima li skont il-minuti tal-kabinet kellom jahdum il-Prem-ministru il-ministri, il-segretari parlamentari, il-kap tal u l-speaker. Dan kollu sar minn wara dar il-kap tal tant li meta sar jaf dan u għaddikjara li l-flus mus ser u minn flok kien ser li l-fond tal-karita minn mill limħalle emeritus Filip Xiberras. Din il-kwissjoni kienet għajmet dibattitu sħiħ fil-parlamentu wara li l-preministru faċja kritika interna mill-membri tijaw stess u għakin għalli seri biddel il-deċizjoni Iżda din il-ġimgħa sar magħruf li dan it-tibdil fis-servis li kap tal-Oppożizzjoni u l-ispeaker ma jeħdux iż-żidiet iżda jieħdu l 500 euro żieda fil-ġimgħa il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari. Joseph Muskat qal li b'din id-deċiżjoni Lorenz Gonzi ċaħħat 130.000 euro flus illi kien ser jgħaddihom lill-karità.